Id-dera tal-Gżejjer Maltin kienet fuq l-aġenda ta' żewġ laqgħat separati dwar il-budget li kellu l-Prim Ministru Joseph Muscat. Mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi il-Prim Ministru qal li hemm bżonn li jkunu indirizzati proprjetajiet li huma mitluqa. Semma kif is-sistemi preżenti mhumiex biżejjed. Għalhekk saħaq li l-Gvern jinsab lest li jidħol f'konsultazzjoni dwar dan għax jemmen li din tgħin is-suq tal-proprjetà, l-ambjent u l-mod ta' kif jidher il-pajjiż. Il-Prim Ministru semma kif is-soċjetà trid żvilupp sostenibbli u ta' kwalità u nnota b'sodisfazzjoni dan il-fatt issemma wkoll mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi. B'referenza żoni barra mill-iżvilupp qal li huwa ta' sodisfazzjon li l-iżviluppaturi mhux qed jagħmlu pressjoni biex din iż-żona tikber filwaqt li qal li għandhom ikunu indirizzati l-anomaliji. Mal-membri tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u r-Ristoranti l-MHRA u għannota li bħal donnu f'postijiet fejn ikun hemm ħafna nies jispiċċa ikun hemm aktar telqa. Għaldaqstan semma l-idea li jkun hawn sistema fejn il-privat jidħol sħab mal-gvern bilha li ssir riġenerazzjoni ta' żoni pubbliċi. Il-Prim Ministru rimarka li ma jagħmilx sens li jkollok lukanda ta' 6 stilel u ambjent ta' 3 stilel. Rigward it-turiżmu semma kif apparti l-kwantità issem bżonn li nibdew nimmiraw lejn turiżmu ta' kwalità. Fiż-żewġ laqgħat il-Prim Ministru tkellem dwar il-fatt li minkejja li l-ekonomija sejra tajba da mhux iż-żmien li l-Gvern jerħi rriedni. Għal kuntrarju huwa l-waqt li tingħata l-akbar attenzjoni u l-budgets tal-Gvern ikunu konsistenti.